stat? Mela, ħdejja l-lum għandi mistieden speċjali ħafna, s-Sur Mark Morales, jiena u Mark naqsmu ħafna idejat u prinċipji simili. Allura għedna li miż-żewġ industriji tagħna ngħidu hekk nistgħu noħorġu naqra videos ta' kwalità tajba li naħseb li ħajjgħinu lilek u kull min ħajara dan il-video bħalek. L-ewwel qed grazzi Mark, żilqitni, grazzi lilek li aċċettajt u biex imorru mill-ewwel għad-dunque. Ikun hemm ħafna biex ngħidu. Jiena fil-fatt ma nippratika qassar naqra l-klieb. Anyway, però it-tema li użajna hija din kif aħna nistgħu naslu għal dawk ir-riżultati ta' health and fitness kemm jista' jkun malajr. Issa ikkoreġini jekk ser jersbal, ma diġà tista' tinstema naqra xejdi għal fatt li nismgħu ħafna reklami ta' lose 21 kilos in 21 days u dak tip ta' ħrejjef u ġuċati. Mhux dak it-tip li ħanajdu aħna, però ħan diskutu affarijiet illi meta tibda tipprattikhom u jibdew isiru drawwa ħajatuk l-aqwa riżultati fl-iktar qasir żmien. U jkunu affarijiet sempliċi, m'għandhomx għalfejn ikunu ħafna komplikati li tagħmel diju le. Pereżempju jiena waħda mill-ħaġijiet li naħlef fuqha u xi ħaġa vera sempliċi li ħafna nies ma jagħmluhiex huwa li jxorbu biżżejjed ilma. Sewwa li tixrob biżżejjed ilma tibda tirranġa ħafna mill-problemi bħal min ikun statiku pereżempju sewwa. U aħna magħmulin mill-ilma li hija xi ħaġa ovvja li tixrob ħafna ilma ma tiġemplu li ħafna nies mhux qed inħodd ma tixrob ilma u le ma nixrobx. Ma tixrobx għalfejn ma nħobbux. Ma tħobbx l-ilma. U jista' jkun imma mbagħad ikun hawn nisbħali u bħalek li nistgħu nibdew ngħinulkom kif xi ħaġa daqshekk faċli bħall-exercise, ħaġa sempliċi, ħaġa li l-ġisem huwa magħmul biex jiċċaqlaq sewwa u rridu nagħmluhom dawn l-steps sempliċi. Perfett, li ħanamlu wkoll jiena Mark illum ħajkun hekk. Ħidentifikaw il-problemi u ħanagħtu is-soluzzjoni li rridu nipprattikaw naqra spiss. Mela pereżempju, għalli semmejt inti Mark l-ilma, 70% tal-ġisem tagħna hawn mill-ilma. Fil-qasam tagħna tal-health and fitness tant importanti li nistgħu nisħajluh għal dawk il-pjanti li aħna għandna dar li jekk ma nsaqquhomx ħajmutu. L-istess intoning tagħna, irridu nsaqqu l-muscles tagħna biex aħna nittonjaw. Kelma ma ġabejja u x'inħobb nirrakkomanda bot mill-għajn, bot mill-qalb. Mela jekk jiena mhux ħanarah l-ilma, hemm ċans li ninsih. Tajjeb allura jiena nżomm fl-ixru fuq il-mejda, ħaniftakar biex nixrob l-ilma. U ħandikom il-marjiet għamlu l-istess. Issa min jgħidli jiena preferi fl-ixken żgħar, fl-ixken żgħar, fl-ixken ara inti iżgħu huwa li ħaġa oħra jiena nagħti wkoll it-tifla tiegħi nagħmlu reminders. Sewwa għamiltilha 3 reminders fuq il-mobile, fuq it-tablet tagħha, għall-bidu sakemm isek tibda tidra xi kultant ikollok bżonn naqra reminder. Sewwa wkoll. Għax kif qed tgħid inti ma tkunx drawa, sewwa ġust nibdew insibu naqa' kif. Xultant dawn in-nies li qed jisimgħuna naqa' push ikollhom bżonn ta' daqshekk biss. Jiġifieri ċaktar. Mela biex inseraħ anke moħħ dak li jkun Mark, l-ilma mhux bil-forsi jkun sempliċi stilli u sparkling water. By the way, għax hemm drawa oħra barra li sparkling water ħażin, ma nafx, mir-riċerka li għandek jiena jista' jkun li xi dentist li jgħidlek isma' għat-tip ta' problema li għandek fis-snien. Forse għeddu il-master l-sparkling mill-qija, l-sparkling ma jħaxin xiktar, l-sparkling ma fiex trokkol ma nafx ċoċati l-isma, l-sparkling huwa tajjeb ħafna u ma ninsewx li għeddu bil-tana l-herbal li id-decaf coffee kant maħbub manni għax huwa tomma ta' kafe minn ma jġibek daqshekk shaky għal minnu ħafna kafe. Il-likwidu jiġifieri l-aktar importanti mhux li inti tixrob l-ilma pur, nisemma bil-tara l-frott. Fis-sajf, dak id-dulli, imma ma rridhomx jużaw li għadek difett inti ma ma mhux se nixrob ilma. Sewwa għad ikun id-dulli biss, jew nixrob tej ġurnata sħiħa. Okej, jekk vera ma tniżlux l-ilma. Imma nibdew nippruvaw forsi nżidu xi ħaġa miegħu jew titfgħu bl-sparkling water jew issib naqa' metodi imma ovvjament imbagħad m'hemmx aħjar minn still water ukoll. Ġifieri tajjeb li ma tużawx dik l-idea biex imbagħad tirriġettjaw l-ilma. Naqbel 100%. Imma tajjeb li tgħidhom dawn l-affarijiet. Ċaw min vera ma tkunx se nislu l-ilma.
options oħra. Parti mill-equation. Mela,